Żewġ uffiċjali għolja fid-Dipartiment tat-Taxxi Interni jiġu investigati minn bord ta' inkjesta wara li saru allegazzjonijiet ta' irregolaritajiet serji. L-aħbar kienet żvelata mill-ġurnal Times of Malta u kelliem mal-Ministeru tal-Finanzi konferma li twaqqaf bord ta' inkjesta biex jinvestiga dawn l-allegazzjonijiet. L-istess kelliem qal il-Ministru Edward Cicluna kien marraf dawn l-allegazzjonijiet permezz ta' ittra fit-2 ta' Ottubru. Il-ġurnal jirrapporta li l-allegazzjonijiet huma marbuta ma' kwistjonijiet ta' taxxa u possibilment anki frodi. Iż-żewġ impjegati li semmew fl-ittra nataw promozzjonijiet tal-karigi għolja fis-servizz pubbliku f'dawn l-aħħar 3 snin. L-uffiċċju tal-Kap tas-Servizz Pubbliku Mario Kutajjar tal-awtorizzazzjoni tiegħu biex dawn jaħdmu fl-istess dipartiment minkejja li huma koppja f'relazzjoni. Il-ġurnali kompli li uffiċjali fil-Ministeru tal-Finanzi kienu ġibdu l-attenzjoni tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru li mhux etiku li koppja jingħataw l-istess responsabiltajiet fl-istess dipartiment tal-Gvern. Minkejja dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru tal-barka tiegħu biex din is-sitwazzjoni tippersisti. Mistoqsi minn Times of Malta l-kelliem għall-Ministeru tal-Finanzi ma qalx min huma l-membri maħtura fil-bord tal-inkjesta u jekk il-konklużjonijiet ta' dan il-bord hux se jiġu ippubblikati.